Il-Ministeru għall-Finanzi u x-Xogħol permezz tad-Dipartiment tal-Blata Kontinentali nieda l-mappa ġeoloġika aġġornata tal-Gżejjer Maltin. L-aħħar aġġornament tal-mappa ġeoloġika kien sar fl-1993 meta il-mappa ġiet ippubblikata fuq skala ta' 1:25,000. Il-mappa sa saret mill-ġdid fuq skala aktar dettaljata ta' 1:10,000 mill-British Geological Survey. Din il-mappa l-ġdida hija bbażata fuq informazzjoni miġbura minn diversi sorsi, inkluż stħarriġ estensiv fuq il-post li wkoll sar mill-British Geological Survey. Tkellimna mad-Direttur Ġenerali tad-Dipartiment tal-Blata Kontinentali, Dr. Albert Caruana. Dan ix-xogħol huwa importanti anke għal ġeoloġisti, ġeoxjentisti li qed jkunu qed jagħmlu x-xogħol tagħhom għal periti u anke għal akademiċi. Aħna rajna ħafna downloads fis-snin li għaddew, fil-fatt kienet popolari ħafna l-mappa ġeoloġika fil-website tagħna u anke fordiri issa qed nisperaw illi dan il-prodott ikun popolari wkoll. Dr. Caruana qal li qabel it-tnedija tal-mappa sar proċess ta' konsultazzjoni ma' diversi entitajiet kif ukoll mal-pubbliku permezz tas-sit elettroniku tad-Dipartiment tal-Blata Kontinentali. Aħna llum maħniex ngħidu il-mappa hija lesta nistgħu ninsewha u ma narġgħux nabdejtjawha, anzi bil-feedback li jista' jidħol għax il-mappa llum bħalissa ġiġa qiegħda live fil-website tagħna continentalshelf.gov.mt. Wieħed jista' jidħol jiddownloadja l-layers kollha u jista' anke jara application li hemm online. Dak il-feedback li aħna nirċievu min-nies huwa importanti għalina biex aħna inkomplu nirranġaw il-mappa u aktar nimpruvjaw il-prodott tagħna. Il-Ministru għall-Finanzi u x-Xogħol Clyde Caruana faħħar ir-riċerka li saret mid-Dipartiment li qed tippermettilna nifhmu aħjar it-territorju tal-pajjiż u minn xiex hu magħmul. Huwa stqarr li minkejja t-territorju jinkludi biss 316 kilometru kwadru ta' art, il-Blata Kontinentali hemm mifruxa fuq 70,000 kilometru kwadru. Hija mappa li ġiet aġġornata bl-aħħar teknoloġija permezz ta' għajnuna mir-Renju Unit u propju tagħti definizzjoni aħjar tal-ġebla Maltija kif inhi l-istrati kif ivarjaw u minn dak li nista' nifhem minn dak li ġie spjegat jidher biċ-ċar li kien hemm xi aġġornamenti f'din il-mappa, aġġornamenti li jagħtu indikazzjoni aħjar ta' kif huma l-Gżejjer Maltin. Huwa qal li l-Kobor tal-Blata Kontinentali jippreżenta opportunità l-Gvern biex jespandi l-għanijiet ekonomiċi tiegħu u jinvesti fl-enerġija rinnovabbli mingħajr ma jaffettwa l-ġtutna viżwalment. Permezz tal-iżvilupp taż-żona ekonomika esklusiva li tinsab bejn it-12 u l-25 mil nautiku il-bogħod minn xtutna jistgħu jiġu akkomodati teknoloġiji ġodda li se jgħinu biex jiġi sostnuti tkabbir ekonomiku tal-pajjiż. Il-mapep aġġornati se jkunu disponibbli għall pubbliku mingħajr ħlas fuq is-sit tad-Dipartiment tal-Blata Kontinentali.